Dwar l-etna? L-istess. Tajjeb, L-istess. Għaliex jagħmel? Jitfa' xi gas? Kultant iwa, kultant jisbroffa. Jitfa' xi gas? Iva, mhux gas biss, ta' ġifieri. Ikollu l-naqra leakages. Alright. Ġili anka minn witilajn iħossuhom it-teżżiżit tiegħu. Għed jabes fuq trampolin? Ejja ngħidu mhux it-trampolin, imma aħjar nifqu Kien hawnhekk. bidlu suġġett. Għaliex daw huma kollha ħrejjef illi qed nitkellmu dwarhom. Ekku. Imma ħafna nies tiskanta kemm jemnuhom. Forsi ma jemnux kull ma ngħidu fuq il-floor manager tagħna, fil-fatt huwa raġel vera sabiħ u tal-affarijiet tiegħu. Imma mbagħad hemm ħrejjef oħrajn illi nemnuhom. U inti għandek xi lista minnhom. U daw il-ħrejjef iwaħluna. Jew inkella minħabba daw il-ħrejjef laqas biss nibdew. Mela il-famuża trid bil-fors tiekol kull 3 sigħat. X'bajna nisimgħuha. Famuża kemm famuża u taħdem kemm taħdem ma' diversi nies, mhux bil-fors illi biex tnaqqas mix-xaħam trid toqgħod tiekol kull 3 sigħat. Issa jekk inti għandek kundizzjoni medika, jekk it-tabib jgħidlek minħabba din raġuni. It-sokkor pereżempju li Waħda jaqalek. minnhom, prosit. Jgħidlek inti kull ftit u spiss, hemmhekk għandek timxi Importanti mal jgħidlek tagħmilha. it-tabib. Agreed. U ħankun ċar ukoll. Hawn ħafna nies illi iktar komdi jiklu ftit u spiss milli jiklu pereżempju darbtej jew tlieta u sura. Iva, Ixini sistema tiegħek, dimenti li qed tagħtik ir-riżultati tibdilix ġan. okej. Għax l-aktar li jgħod mhuwiex inti kemm ħatikol ta' spiss, però x'tiekol u kemm. U kemm? Mela pereżempju, ħanġib eżempju biex dak li jkun jifhimni. Jiena f'ġurnata jista' jkun illi għandi bżonn ħanivvinta 4 frottit. Madwar 300 gramma laħam. U għandi bżonn għal-mod tal-kelma bej wieħed u ieħor ħażewġ ma' żejt. Issa dawk nista' jew jiena Żejt ta' zebbuġa, jena għamlu ilhom ċara. Eżatt, pereżempju. Nista' jew jiena dawk nikollhom kollha f'salt. Illi mbagħad għajma zaqqi probabbilment u għajma xuġieħ. Nista' jiena wkoll naqsamhom f'darbtej, jew nista' naqsamhom fi klieta. Vija u va da żmien hawn il-famuż strajk tal-petrol. Jiena ħobb nużah il-petrol, illi il-karozza tiegħi jiena stajtajta 40 euro minn Birkirkara. Stajt intija 10 minn tal-Pjeta, 10 minn Gwardamanġa, 10 minn Ħamrun, 10 minn Taslima. Stajtajt 20 minn San Ġwan, 20 minn Naxxar, xorta b'kollox tajta 40 f'ġurnata. Fimtek. Ġismi l-istess. Tiddeċidi inti kif l-aħjar għalik li tqassam l-ikel. Però l-importanti, by the end of the day, kemm kilt F'dik il-ġurnata. u x'kilt f'dik il-ġurnata. Prosit tassew. Mal dik ħrafa illi għax ħafna nies jibżaw u jaħsbu illi jekk mhux se jiklu 3 sigħat għal xejn, mela jaqbdu jgħidu jiena ħej, ma nistax nieqaf niekol, mela jiena li nonqos mhijiex xi ħaġa reali għalija. Allura, min minħabba din ir-raġuni li qed tgħid inti jgħidlek isma' jiena ġieli nagħmel ġurnata b'xejn, imbagħad nesal id-dar u ndamdama friġ. Dak qed jagħmel ħażin. Skont x'jifhem ġurnata b'xejn. Tkellimna fil-passat fuq il-famuż intermittent fasting. Dak huwa l-vera b'xejn illi inti ma tieħux kaloriji. Mela għal min forsi ma segwix, round up ħafifa. Jekk inti matul il-ġurnata tixrob l-ilma, tixrob kafe iswed, tixrob te iswed, pereżempju, mela qed insemmu affarijiet illi ma fihomx kaloriji. Għaliex għax il-kafe 0 kaloriji, l-ilma 0 kaloriji, te iswed 0 kaloriji. Imma jekk ħanżidulu l-ħalib jew it-sokkor, dak ma baqax 0 kaloriji. Ġifieri tkun vera 0. Vera 0, jekk vera 0 u kilt filgħaxija, diversi studji sabu illi terġa' ħajjejnek biex naqqas ix-xaħam. X'inhi imbagħad l-iżvantaġġ jekk nistgħu ngħidu hekk? Illi iva ġan, ħafna nies meta mbagħad jibdew jieklu ikaxkru kull ma jaraw qudiemhom. Allura forsi s-sistema ta' intermittent fasting għalihom ma taħdimx. Imma l-ħadd ieħor forsi taħdem. L-istess bħal ta' 3 sigħat. Forsi miegħek taħdem miegħi le. Either or, l-aqwa xkilt f'ġurnata u mhux fi xħin kilt. Mela, dik il-ħrafa dabbarnila rasa. Ħrafa numru 2, is-soppa tħaxxen. Gidba straordinarja. Vera? Gidba bla spjegazzjoni, għaliex? Għax is-soppa hija ħaxix illi ġie likwidizzat. Issa jekk inti ħad toqgħod iżidilha il-bacon. Tajjeb, il-corned beef għax nisma' kreattività ta' barra minn hawn. Tal-biża, tal-biża. Ma tibqax soppa, hemmhekk vera s-soppa tħaxxen. Għax skont x'fiha dik is-soppa. Okay? Jien għadni ma nafx kif semmejt li dal-prodott li kikun ista jena ma jidħolx pajizi. Daqs kemm inħobb in-nies u daqs kemm inħobb il-pajjiżi. Ma jistax nifhem kif illum il-ġurnata li għall-grazzja tal-ara kemm ilna neqsim mill-gwerra, għadna għataw min jixtri l-corn beef. Ma jistax nifhem jien. Forsi tkun. U mhuwiex irħis
Għax kien hemm darba xi ħadd qalli għax dak irħas. Mhux irħis prezzu. U iktar minn hekk l-effetti tiegħu ta' wara, ġifieri dan. Ara, Isek qed tikol il-mart, letteralment. jien nemmen waħda ġan illi għal kull vizzju u għal kull drawwa, kull persuna jkun telaq minn raġuni. Mela jiena pereżempju għandi drawwa nagħmel exercise kuljum, għax naf illi meta ma nagħmilx naqra exercise wara nħossni iktar għajjien, isni għadni ma startjajtx u forsi nkun iktar bin-nervi. Allura għandi drawwa li nagħmilha ta' kuljum. Issa, forsi il-corned beef din il-persuna drat biha meta kienet tifla. Żgħira, ekku. Allura baqgħet Siex dana Dik ċertu vizzju. ħanuża l-kelma bella unna l-Ingliżi ta' parsi laħam da. Allura, imbagħad forsi biex taqtaw, irid ikun hemm raġuni iktar qawwija, di l-interessanti, biex inti taqta' vizzju, irid ikun hemm raġuni ħafna iktar qawwija milli raġuni kienet biex inti bdejt. Mela l-mod tal-kelma min jgħidli, inti taf meta taqtajthom is-sigaretti xbejn, meta f'daqqa waħda olew. Mela fil-li kienu prezz irħis allura kont ngħidu hija, malli olew, ma baqax werti tal-hija l-impejjeb, mela aħjar ma mpejjebx milli nonfoq dawk il-flus. Dejjem ikun hemm dik ir-raġuni. Għal daqstant jiena lek ukoll naqbel illi pereżempju junk food u prodotti li għamlu ħsara għandu jibqgħu intaxxati bil-kbir. Mela, mhux hekk. Mhux meta inti toħroġ tikol klabnina, iktar minn jabnina aktar olja, jisu qed jgħidlek tmurx għaliha. Kemm jista' jkun ikun. Da tkun bil-kontra. Imma dinja komplikata. Dik xi darba l-politiċi li vera jemmnu li għandna jkollna mentalità sportiva jridu jibdew minn hemm. U l-problema ġan qed hawnhekk illi dak li huwa naturali, dak li huwa ġenwin, ma jistax isir bil-massa. Jena min jipproduċi għandu bżonn ħafna iktar ħin u ħafna iktar riżorsi. Allura qatt mhux se jiġi il-prezz ta' xi ħaġa ċip. Dika kategorika. Issa, ħrafa oħra, mela wara s-soppa u artikol kull tliet sigħat hija illi l-weights jekk inti mara ħajġibuk tidher isek raġel. Mhux vera. F'liema sens. Għaw nisa rarissimi. Kem li smaħħa din. Jgħidu li għax inkella nimbena jew niġi xi bennej dik iktar il-nisma. Għaw ftit nisa rarissimi fid-dinja illi għandhom ġenetika li tixbaħ aktar il-ta' raġel mill ta' mara, però dawn huma rarissimi. Għax hija inti mhix inti magħmula illi ħajiddetta inti timbeni jew le, u l-maġġoranza esaġerata tan-nisa m'għandhomx din il-ġenetika illi ħaġibek isek raġel. Però ħafna nies jitkellmu hekk ukoll għax tgħid l-aħraf għaliex ġieli jaraw ċertu atleti illi kollhom l-istatura tagħhom litteralment issa skolpita forma ta' raġel. Hemm ħafna. Jista' jkun li huma jixtiequ hekk ukoll. Jista' jkun li huma bla dubju li huma jixtiequ hekk ġan, għax biex iġġib dik l-istruttura, speċjalment biex tkun mara, id-dedikazzjoni, l-ammont ta' ikel u anka ċertu sport, sfortunatament, anka sustanzi illegali, ċertu sport, mhux l-sport kollu naturalment, ċertu sport illi kważi inċentivak illi inti tmur sustanzi illegali, dak huwa dal-fatturi kollha flimkien li wasluhom għal dik il-binja. Però aħna illi rridu innaqsu x-xaħam, mela ħanamel daqsxejn pass lura. Biex inti tela dik l-istruttura ġan, trid tiekol ammont ta' ikel kbir. Kbir meta ngħidu li daw in-nies jgħidulek xi dwejja reġa' jmissni niekol, tant jiklu ta' spiss u tant jiklu f'abbundanza. Issa jekk aħna rridu naqsu x-xaħam, number one li nagħmlu innaqsu kemm nieklu. Mela ara kif jista' jkun jiena bħala mara kieku jiena mara intella dak il-ġisem jekk jiena qed niekol ħafna inqas mis-soltu għax irid innaqqas. Mela żgur li le. Number two, mara għandha biss 10% ta' testosteron li għandu raġel. Testosteron huwa dak is-sex hormone relatat ma li aħna nirriproduċu, tfal, eċetera. U mara għandha biss 10% li għandu raġel. Li għandu raġel, issa dan jgħin ħafna wkoll għas-saħħa li għandu raġel u anka għall-kobor. Għaddera, għas-suf, għall-vuċi. Egrit, iġifieri, iċ-ċans huwa wieħed minn 10 illi inti timbena. Però fil-verità x'jiġri min jieħdu bis-serjetà ġan. Li jiġri huwa li l-mara tkun iktar toned, mela jkollha aktar forma, għajna użal kelma sabiħa, pero sabiħa hija oġġettiva, iktar iffurmata, iktar in shape. Le, il-mara l-figura tagħha tmur iktar fuq it-tont. Fuq it-tont, normalment. Issa tont mhux qed ngħidu boċċa, jew minn dawk il-ġobon l-aħmar. Iffurmata. Imma tkun fuq it-tont, il-kurvaturi. Il-kurvaturi tal-mara. Eċċezzjonali. Insomma, taf li anke l-former tiegħi għandu naqra kurvaturi. Għandu naqra kurvaturi. Naħdu naqra fuq, rridu. Rridu naħdmu naqra fuq, X'naqa perikoluża, issa apparti ċajt kollu. Mara vantaġġ ieħor illi għandha huwa illi mhux neċessarjament ix-xaħam imur kollu fiż-żaq. Aħna l-irġiel imbagħdu aħna anka b'ħafna problemi tal-qalb ġan. Għax normalment ix-xaħam imurrilna fil-waist. Issa, iktar huwa kbir id-distakk bejn il-ħibs, ġifieri wisa tal-patata,
U l-wisa tal-waste, iktar mem distak, alright? Iktar hemm problemi li tagħti mal-qalb. Ġifiri, din nistaw nkejlu għaddar. Ġifiri, kull minn qed isegwina, Ekku. xirrit joqgħod attent. Mela, ġifiri, jgħidulu- il-ġembejn. Ekku, mela, anka jekk reġija tista' tagħmilulna dan huwa tal-ġen. Waste to hip ratio. Min ifittex fuqha fuq l-internet, il-famuża waste to hip ratio, iktar ma tkun oli, iktar fost l-oħrajn qed nirriskjaw problemi ta' attak tal-qalb. Ġifiri, trid Irdu kemm jista' jkun ikunu viċini daw it-tnejn, mela, taqbad inċtejn. naturalment. Jew, insomma, Ekku, taqbad. imbagħad tidħol fuq l-internet u tiktiblu waste to hip ratio, ħajkollok fejn anka ddaħħal in-numri li inti ġibt, bl-inch tape tiegħek, u jaħdimilek biex tara ir-riżultat tiegħek x'inhu jgħid fuqek fuq saħħtek. U fejn qiegħed ir-riskju anka ta' heart disease. Mhux biex nallarmaw in-nies, però jekk inti ma tiċċekkjax, tajjeb qed nara mill-bottom, ejwa, prosit, prosit. Hemm id-dettalji kollha. Eżatt, u tax ħan nitlobhom ukoll, grazzi, illi jikdbu daqsxejn emmi, le, tidher ċarissima fuq television, jien qed nara mill-bottor tiegħi. Diki, waste to hip ratio, jekk nitlu fuq l-internet u nfittxuha, ħansibu websites fejn anke nistgħu indaħlu d-dettalji tagħna. Alright. Ħalli dak l-iskor li qed naraw hemmhekk pereżempju tan-nisa Mela, hekk kan 0.8 or below, 0.8. jaħdimili. Alright, jgħid li jiena x'ħelt riskandi low, moderate jew high. Rajta kemm hi tajba? Ok, Tajjeb, ġifiri, wieħed irid jagħmel ikejjel il-ġembejn, il-qatt. Ikkejjel minn fuq iż-żokra. Il-qatt. Il-qatt, prosit. Ikkejjel il-ħibs, ġifiri l-aktar parti wisa tal-patata. Ija. U imbagħad dawn il-websites ħajatuk il-faċilità illi jaħdmulek ratio kalkolu ta' inti kemm qiegħed friskju jew mhux friskju. Ġifiri, d-differenza bejn il-qatt u l-ġembejn, Iktar huwa kbir il-qatt biex niftehmu ċar, iktar hemm riskju. il-laħwa. Għandi poser hawn qudiemi da. Hija, jiena ma nkunx qed ngħid il-ħrejjef biss. Għandi xi idea. Ħan il-lowdja naqra ħalli żgur ma ninsa xejn, ġana xejn Mela, niġi bil-listaw. Mela, le, ġifiri deka wieħed għandu joqgħod attent għaliha. Eżatt. U iktar ma hemm ratio għoli. Eżattament. Iktar ma hemm jkun ir-riskju kbir l-iskor, hemm iktar riskju problemi tal-qalb. Sewa. Ktibtom għax isemmuhom ħafna nies u importanti ħafna. Mhux vera illi jekk tikol wara s-sitta jmurlek xaħam. Ħrafa galor. Jiena naf min illi fis-sitta daqshekk. Ħija x'in kellha neħxien. Jekk inti kint biżejjed matul il-ġurnata, sewwa tagħmel tajt issa biżejjed. Imma jekk inti kont vera ħafifa matul il-ġurnata u għandek l-impressjoni illi għax ħadd ikol wara s-sitta ħateħxien, il-problema ħatkun kontra. Jekk inti kważi ma kil xejn matul il-ġurnata, importanti mezz li tiekol inkella is-sistemi ta' ġismek mhux se jaħdmu sew. Issa għandek il-power station mhux ħadd żejt. Allura jiddetermina x'in torqod. Jiddetermina x'ħin torqod sa ċertu punt illi idealment inħallu bejn satejn u erba' bejn l-aħħar ikla u l-irqad. Imma mhux għax li kell ħajmur xaħam jekk ħan ikol fl-aħħar 4 sigħat, imma problemi ta' indiġestjoni, forsi hemm min joħlom ikraħ. Idealment inħallu bejn satejn u erba' biex inkunu safe. Però strictly speaking, Ġifri jekk ħadd ikol fit-8 orqod xi l-10. idealment. Jew tħalli naqra iktar. Imma again dawn huma idejat żgħar illi mhux jagħmlu differenza daqshekk qawwija. Ħafna nies jibżgħu wkoll illi jekk irdu jonqsu ma jistgħux ikunu soċjevoli. Ħrafa. Kiddem ikol nara hekk jien. Eħe. Ma tantx nafu. Meta kien boċċu, kien hekk friendly. Mbagħad beda jonqos u bdejt naraħ Jisnobja xi ftit. Eħe. Tara. Anka beda jimxi hekk. Għalhekk l-aħbarijiet. Le, għalhekk l-aħbarijiet jaqraħ bil-qiegħda. Għax inkella jiftaħ sidru hekk. Mela forsi għandu bżonn naqqasna għamil training. Insertajtna fil-ħuħ ukoll, ħuħ qed ifittex li training. U informatu ukoll li qed jagħmel ċertu ilmenti għax irid il-bank jinżel l-isfel. Biex joħroġ iktar il-body. Biex joħroġ il-six pack. Forsi jista' jolli naqxa iktar is-siġġu? Tagħtihx iktar idejat. Hu paċenzja għax nibdew bil-problemi u l-aħbarijiet ta' 8 jibda jiġi aħbarijiet Kejden ikoli wara l-ħin ta' 8, mhux vera illi jekk hu jixtieq iżomm il-figer tiegħu ma jistax ikun joħroġ jiekol. Għax number 1 wara s-sitta mhux vera li kien isirlek xaħam. U number 2, jekk inti mitnej sal-ħadd ħadd toqgħod dejjem tikol ħasta dam u xi biċċa ħuta, ħadd iġba, ħadd iddejja u ħadd taqbiżlek. F'liema sens ġan. Jiġifieri ħafna nies taqbżilhom u ma jagħmlu xejn għax tant ikunu għaddew minn perjodu restrittivi. Illi jgħidu isma' jiena tas sitt xhur, Muħammed xejn ma ħall illi ħaxxen xejn, kollox illi mbagħad tant qabżitlek illi semmilhomx chicken, issemmilhomx ħut, issemmilhomx laħa maħma, issemmilhom xejn li f'junk food. Biex jirribellaw għalkemm kienu strict fil-passat. Mela hija gidba li inti ma tistax tissoċjalizza. L-aħħar waħda.
u importanti ħafna, hija gidba wkoll illi bil-fors tittamel it-training ta' kuljum. Bil-fors il-mewt. Studji sabu illi jekk tal-anqas insibu 3 darbit fil-ġimgħa ġan, illi fih naqbdu nofsija, però dik in-nofsija mhux intektku bil-mobile, nofsija intensiva li fiha nħadmu ġisimna kollu, mhux biss riżultati ta' saħħa aħjar ħajkolna, imma anke x-xaħam tagħna ħankunu qegħdin naħarquh b'mod drastiku. Idealment iktar minn 3, il-minimu inżommuh 3 darbit fil-ġimgħa ġifieri, nofsija sura ta' nies, għax dik in-nofsija avvolja hija 3 darbit fil-ġimgħa ħatatina ħafna riżultati mentali u fiżiċi wkoll. Grazzi ħafna lilek ta' dawn il-ħrejef kollha li ġibtinna u allura bekk tagħmlek legend. Leġenda, timxi zopu. Ħrejef ta' zopu. Dawk il-ħrejef inti leġenda. Tarzan. Tarzan, hija minn tant Tarzan. Għandi naqra sufa lek qed ngħidlek. Kellimna fuq testosteron. Mela jien ħammur għar-riklami blajta ta' Tarzan tiegħek. Dak u jagħmel. Le, daka m'għandux jasam, daka m'għandux ma jidirx King il-kamera. Kong għati fuq sidri. King Kong jagħmel għal-floor manager tiegħi. U jagħti fuq sidru. Li Lista jagħti fuq sidru hu hemmhekk fejn qiegħed. Imma inti tibatna għar-riklami blajta ta' Tarzan. għamil li inti unikopjak għax ma nafx kif jagħmel. Mela ħaniktibek l-iskript. Minn flok ċita ħajkolli l-kit, minn flok banana ħanixorbu l-ilma u allura narakom wara dawn ir-riklami u blajta ta' Tarzan. Ma kif jagħmel Tarzan? Kif jagħmel? Sara inti, tispira ruħek. Titlaq Le, minn bidu. Sara. Titlaq li sew, xaffajda program serju. U ġejki d-demikoli. Xini flok il-banana ħajkonna il-kit? Jek titajtek, għajtek jien flok ċita. Mortlok. Flok ċita għanna il-kit? Titħares fil-kamera, Għajdi fil-kamera. nirriverti. Mela, inti għatejt, minn flok ċita Għandna l-kit. ħajkonna l-kit, Alright. narakom wara dawn il-reklami tuħux banana maħutat silma minn għandi Mattejus u lajta ta' Tarzan. Kemmi komplikata. Mela, wara reklami ħajkonna manna l-kit demikoli ta' TVM minn flok iċ-ċita, minn flok il-banana skonġan ta' silma imma jkadek maħħax flot ku flot ta' banana u niltaqgħu wara l-program. Wara reklami, sorry.